Fondi mill-Unjoni Ewropea se jissarfu fi scholarships għalat ta' żgħażagħ biex jispeċjalizzaw l-istudji tagħhom fil-qasam tas-saħħa fosthom fil-kura tal-għajnejn. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fost l-oħrajn mid-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern. Matula u spjega li l-scholarships se jsiru b'finanzjament ta' 2,100,000 euro li 80% minnhom se jiġu mill-fondi Ewropej. Grazzi għal dawn il-finanzjamenti, aktar żgħażagħ se jkunu jistgħu igawdu minn parti mill-fondi li gvernijiet nazzjonalisti kisbu għal pajjiżna fil-budgets Ewropej li għaddew. Minnaħat tiegħu matul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Fern qal li grazzi għal ħidma mill-Ministeru mmexxi minnu ġew solvuti il-problemi tal-mediċini out of stock, tal-waiting list u tal-pazjenti fil-kurituri. Dan minkejja diversi każi rapportati mill-medja fosthom minn Net News dwar persuni li għadhom qed isibu ma' wiċċhom dawn il-problemi.